Tul l-2020 Infrastructure Malta ħawlet medja ta' 30 siġra kuljum fi 93 post differenti f'total ta' 36 lokalità f'Malta Għawdex. Minn edit il-Programm Nazzjonali ta' tħawil ta' siġar fl-2019, Infrastructure Malta sissa żiedet 19,932 siġra indiġena fil-ġnub tat-toroq u f'siti oħrajn urbani u rurali f'Malta. Fil-waqt is-sena oħra konna ħawilna aktar minn 8,000 madwar 8,700 siġra. Għanna konna wedna fil-bidu ta' din is-sena li se nkunu qed naqbżak l-ammont. Infatti iva għal din is-sena ħankunu qegħdin nħawlu aktar minn 11,200 siġra. U jekk tieħu kemm jiġu kuljum aktar minn 30 siġra kuljum. Allura iva il-weda li għamilna li nkomplu nħadru l-pajjiż żammejnija. L-arboristi u esperti oħra li tqabbat l-Aġenzija ħawlu wkoll ma' 7,000 arbuxell ta' speċi differenti, uħud minnhom jistgħu anke jiġu kkurati biex jikbru f'siġar. L-Aġenzija kuntrattat ukoll servizzi meħtieġa biex tibqa' ssaqi u tmantni s-siġar li ħawlet għal diversi snin sakemm jaqbdu sew fl-ambjent il-ġdid tagħhom. Ħafna mit-tħawwil sar tul toroq arterjali u sekondarji eżistenti jew f'toroq ġodda li qed jinbnew permezz tal-proġetti li qed tagħmel l-Aġenzija, fosthom dak tal-Junction tal-Marsa, tal-Mini f'Santa Luċija u dak tas-Central Link. Apparti tħawwil ta' siġar madwar it-toroq din is-sena, Infrastructure Malta ħadmet ukoll mal-Arċidjoċeżi ta' Malta biex jirriġeneraw il-ġonna tad-Dar tal-Kleru fejn l-Aġenzija ħawlet 1,400 siġra fuq firxa ta' 20,000 metru kwadru ta' art. Għall-ewwel darba tul din is-sena Infrastructure Malta flimkien ma' Ambjent Malta installaw ukoll ġnien vertikali twil għal mijiet ta' metri tul il-Marsa Ħamrun bypass.